Fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista Joe Ellis uża d-diskors tiegħu dwar l-estimi għal għawdex fil-budget imressaq is-sena d-dieħla biex jirredikola bil-kaċċaturi u bin-nassaba. Hawnhekk Joe Ellis għalhekk. Ministru miskin bħalissa għaddej b'attività kbira ta' riċerka ornitoloġika illi min jaf kemm qed impenjah u jibatilhom SMS lil-nassaba għallhom SMS għal-kaċċa fil-ħarifa u għal-kaċċa fil-rebbija u issa anke għal-riċerka għal-nassaba, għal-riċerkaturi, skużawni, għax il-kelma propja riċerkaturi. Veru jaħseb il-Ministru jibatilhom SMS u jgħidilhom osservaw il-liġijiet għax mal-osservanza tal-liġijiet mal-Ministru ma telabx. Wara li Ellis għal dan, il-Ministru responsabbli mill-kaċċa u n-nassaba Clint Camilleri fakkar min kien li daħaq bin-nassaba u bil-kaċċaturi. Stejja niftakru tmejjel bihom dawk li innegozjaw il-pakket mal-Unjoni Ewropea, dawk li batu litri l-kaċċatur u kull nassab li drittijiet tagħhom mhux ser jonqsu, anzi ser jissaħħu. Kienu propju l-onorevoli illum ex-Prim Ministru Fenek Adami fl-imkien mal-ex ukoll mexxej tal-Partit Nazzjonali Simon Bużutti li jassiguraw lil dan nies li ser jibqgħu għawdu tradizzjoni tagħhom u kienu huma stess li daħku bihom u ramewhom lem. F'din is-seduta tkellem ukoll id-Deputat Nazzjonalista Chris Said li quddiem l-inqas rata ta' qatt fl-istorja anke waqt pandemija għalhekk fuq is-settur tax-xogħol. Kissirtu is-suq tax-xogħol.